Ingħatat bidu għal-15 l-edizzjoni tal-Maratona ta' 60 sija futbol u volleyball bris Puttinu Cares. Il-Maratona bdiet biċkejken kejn jagħti l-ewwel daqqa ta' ballun fil-ground ġewwa l-Marsa. Tibda uffiċjalment il-15 l-edizzjoni tal-Maratona ta' Puttinu. Għal-ftuħ kien hemm diversi atleti li bdew il-maratona bit-tema għal din is-sena tkun Home Away from Home. Waqt il-ftuħ, il-President ta' Malta George Vella fakkar li hemm bżonn l-għajnuna tan-nies biex jinġabru aktar fondi, dan permezz ta' ħidma li tgħaqqat lill-pajjiż kollu. U kompla jgħid li permezz ta' din l-għajnuna, il-pazjenti u qraba tagħhom jitilgħu l-Ingilterra b'rashom mistrieħa fejn tidħol l-akkomodazzjoni waqt żmien diffiċli li jkunu għaddejjin minnu. Kull sena r-rata ta' persuni li qed isofru mill-kanċer dejjem qed tiżdied bin-numru ta' persuni ta' kull xahar tkun ta' bejn is-60 u d-90 li jkollhom bżonn il-kura fl-Ingilterra. Bħalissa fl-Ingilterra hemm 25 appartament li joffru akkomodazzjoni lil pazjenti Maltin. Fil-mument Puttinu qed jiġbru biex tinxtara art qrib iċ-ċentru ta' Londra, proġett li se jkollu benefiċċji fit-tul. Intant din il-maratona se tkun mifruxa fuq 3 ijiem fil-Marsa Sports Ground bejn it-13 u l-15 ta' Settembru fejn se jkun hemm spettaklu bla ħlas għall-familja kollha b'diversi DJs u gruppi mużikali lokali preżenti. Din il-maratona se tkun trasmessa live fuq Net Television fejn familji li jibbenefikaw minn Puttinu Cares se jkunu qed jaqsmu l-esperjenzi tagħhom.